L-investiment ta' aktar minn 100 miljun euro li se jwassal għat-twaqqif tal-American University of Malta se joffri opportunità tajba biex pajjiżna jibda jagħmel parti minn suq li maħniex daqstant familjari miegħu. Suq ta' 9 biljun student internazzjonali li jsegwi l-istudji tagħhom barra minn pajjiżhom. Charles Sewman, perditur fil-qasam edukattiv li sinilu waqaf l-Istitut Edukattiv St. Martin's, tkellem dwar dan fil-programm dis-set. Il-ħsieb ta' din l-Università iqisu wieħed pożittiv. Establishment bħal da, università bħal da f'Malta, jgħin biex ipoġġi lil Malta fuq il-mappa tal-istudenti internazzjonali. Fil-verità, dan huwa turizmu. In itself, u mhux qed ngħid jiġifieri hawn turizmu kif nafu aħna, imma għandek kważi 9 biljun student fid-dinja bħalissa li qiegħed jimmigra minn pajjiżu minn fejn twieled biex jistudja pajjiż ieħor, li huwa turizmu fit-tul. L-American University of Malta se tattira mal-4,000 student barrani. Charles Sewman rimarka kif għal żmien twil pajjiżna ma rnexxilux jattira biżejjed studenti barranin bil-ħsieb ta' studju. Għalhekk żied jgħid li l-proġett se jagħmel tajjeb għad-diffikultajiet li jaħsbu wiċċhom istituzzjonijiet edukattivi f'pajjiżna. Tħabbar ukoll li din l-università tista' iċċaqla l-ekonomija tagħna b'1%. Jiena ngħid li 4,000 Malta tiflaħ ħafna iktar u għalhekk nerġa' nirrepeti li il-ħasra hija li pereżempju aħna l-Università anka statali u istituzzjonijiet oħra bħall-ITS u bħall-MTrust għandhom problema kbira biex jittapjaw is-swieq Ewropej. Sewman jemmen ukoll li dan l-investiment se jiftaħ it-triq għal pluralizmu fil-qasam edukattiv. Żied li minn dan se jgawdu l-istudenti Maltin ukoll. Imma naħseb jien ukoll din hija l-aħħar bastjun fej il-pluralizmu għadu ma missx hawn Malta u hemm bżonn li jmiss.